Kut l-għaziz nilqawkom għal dan it-tifħir ta' sbieħ il-jum illum is-sibt tal-5 tar-Randan. Mulej iftaħ li xoftejja u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina, ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bilena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ li l-blata s-salvazzjoni tagħna. Ners quddiemu bana tratt il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Għax Alla kbir u l-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha, fideħu mal-qijan tal-art, tiegħu mal-ċaċet tal-oljiet, tiegħu il-baħar għax għamlu, tiegħu l-art għax bideħ saret. Ejjew inqimuh u nixteħtu quddiemu, arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna, għaliex hu Alla tagħna, waħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-nax tiegħu. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'meriba, bħal dakinhar f'massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirijietkom, għalkemm raw dak li jien għamilt. Għal 40 sena dont nistmellu dan in-nisa lu jinet, qalbu mħassra dan il-poplu, u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi, ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu il-mulej kien imġarrab u bata lina, ejjew nadurawh. Xemx divina tal-ġustizzja, inti u trot jum ġdid fuq artna, keċċi swiet u dlam ta' moħna reġġa d-dawl għal-ħidma xierqa. Palma tajtna żmien it-tajjeb, imla l-koll bl-indima l-qalbna, biex tjubitek lejk id-dawwar lil-ħatjin li ħnientek tader. Minnek nistennew il-grazzja biex b'takis mill-qoħ mir-rajna, nifdu d-dejn li bih tabbejna, bil-waqat u l-ħażen tagħna. Għaliex riesa il-jum tiegħek li fiħint seġġeddet kollox, u nixtiequ nħejju ruħna għal ferħ kbir tas-saltna tiegħek. Lilek Trinità ħanina, bwiċċna fl-art il-koll inqimu, ġeddet fina l-qalbna niedma biex nannulek għanja ġdida. Amen. Mulej indawwar għajnejja sa minn sbieħ il-jum. Qalbi kollha ngħajatlek, weġibni mulej, irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Lilek insejjaħ salvani int u nħares il-preċetti tiegħek. Sa minn qabel is-sebħ nitlob il-għajnuna u fi kliemek jien nittama. Bajnejja miftuħa tur is-salit tal-lejl, jien noqgħod naħseb fuq il-weda tiegħek. Isma' leħni mulej fit-tiba tiegħek u żommni ħaj skont id-digriti tiegħek. Orbu lejja dawk li jfittxu l-ħażen, dawk li tbedu mill-liġi tiegħek. Imminti ħdejja mulej, sewwuma l-kmandamenti tiegħek, jien inni naf mill-preċetti tiegħek li għal dejjem int waqqafthom. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Mulej indawwar għajnejja sa minn sbieħ il-jum. Qawwieti u għanjieti il-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Nanni l-mulej għax tkabbar bisħieħ, żwiemel u rikkieba u għaddabhom fil-baħar. Qawwieti u għanjieti il-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Dan huwa Alla tiegħi u lilu nfaħħar, Alla ta' missieri u lilu nolli. Il-mulej gwerrier Jahwe ismu, il-karjiet tal-fanown u qawwietu tefaħħom fil-baħar. Marriħ qawwi ta' mnifsejħ inġemgħu lil-mijiet, bħal gost wafqu l-griegel, għaqdu l-imwieġ f'nofs il-baħar.
Għall-għadu, niġri warajhom nilħaqhom, naqsam il-priża u jkolli bix-xaba. Is-sejf tiegħi nisled, idi taqridhom. Infaħt bir-riħ tiegħek, għattihom il-baħar, erqu bħal ċompl l-mijiet qawwija. Minu bħalek fost l-allat mulej, minu bħalek kbir fil-qudusija, int tal-biża fil-glorji tiegħek, int li tagħmel ħwejjeġ tal-għaġeb, int li meddejt il-leminija tiegħek u li belethom l-ar ġofija. Fit-tjubitek mexxejt dan il-poplu li fdejt, b'ħiltek mexxejtu lejn l-amara Quddiesa tiegħek. Twassalhom u tħawwilhom fuq il-muntanja wir tiegħek, il-post mulej li jien għamiltu l-amara tiegħek, il-maqdes ja Sidi li ħejjew idejk, il-mulej jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Qawwieti u għanjieti il-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Il-ġnus kollha ifaħru il-mulej. Faħru il-mulej intom ġnus kollha, sebħuh popli l-koll. Għax kbira hi t-tiba tiegħu magħna, il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-ġnus kollha ifaħru il-mulej. Inħasslu u tnatfu, neħħu il-ħażen ta' għamilkom quddiem għajnejja. Ifqu mill-ħażen, talmu għamlu it-tajjeb, fittxu id-dritt, sewwu l-inġustizzji, iddefendu l-iltejn, aqbżu għall-armla. Imbagħad ejjew u nirraġunaw flimkien jgħid il-mulej. Imqar jekk dnubitkom ikunu ħomor bħal kremżi, isiru bojot bħas-suf. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Ibedni minn kull erq, mix-xibka tan-nassab. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Il-mulej jgħid, itolbu għal dawk li jippersegwitawkom u jżebilħukom biex tkunu wlied missierkom li jew fis-smawiet. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael, għaliex ġie jżur u jifdi l-poplu tiegħu u waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wiegħed fl-imoddi fom il-profeti għad-dissin tiegħu biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dak kollha li joboduna. B'hekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-pat qaddies tiegħu, fil-ħalfa li ħalef il-Abraham missierna li jagħtina, li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli, għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu, biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni, bil-maħfra ta' dnubithom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibgħatilna mill-għoli żjara tax-xemx tila. Ħajdawwa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq ta' sliem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej jgħid, itolbu għal dawk li jippersegwitawkom u jżebilħukom biex tkunu wlied missierkom li jew fis-smawiet. Il-mulej Ġesu tagħna l-ħasil ta' tweli ġdid u ħejjilna l-mejda bl-ikel tal-ġisem tiegħu u tal-kelma tiegħu biex hekk jagħmilna ħolqien ġdid. Nagħtuh glorja, nitolbuh u ngħidulu:
ġeddidna mulej bil-grazzja tiegħek. Ġesu ta' qalb ħelwa u umli, għamel inkunu nixbħu lilek, libbisna sentimenti ta' ħnina tjiba, umiltà, ħlewwa u sabar ma' kulħadd. Inti urejtna lilek innifsek fis-Samaritan it-tajjeb. Għamel li bħalek inġibu ruħna ta' proxmu tassew mal-imsejknin u l-batuti. Għat-talb ta' Marija, on verġni tiegħek, ħares li xebbiet maħbuba tiegħek bil-wediet imqazza. Għatihom li jgħixu fi qdusija aktar bħala xebbiet ikkonsagrati lilek fil-Knisja. Iftaħ idejk u xerret fuqna il-ħnina tiegħek. Aħfrinna dnubietna u eħlisna mill-kastik li jistħoqilna. Jew nofru wkoll it-talbit tagħna jew nitolbu b'mod speċjali għall-morda kollha u biex il-mulej ikompli jipproteġina minn din il-pandemija u jagħtina l-opportunità li nikkonvertu, li nduru lura leħ u li mmorru għall-essenzjal, kemm bħala individwi, kemm bħala familji, kemm bħala soċjetà. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Dawart lubna lejk u missier ta' dejjem u għamel li nagħtu ruħna s-servizz tiegħek, billi nfittxu dejjem dak li waħdu hu meħtieġ u nagħmlu għamejjel ta' mħabba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirku il-mulej, roddu ħajr lill-Alla. Fina mulej għalix tlifna, id-dawla tiegħek bil-faraġ tal-qlub. Henna lina u f'jismek eħlisna, mil-sarrat li ġarrabna fid-dnub. Ħallas li xomulej fuq li moddi,
صالح تيهات هول إيدك ضايفين ونضافنا ميد بايات هارونا صابيش نيشو على ديم صافين Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U til-eżis jew ninaqdu miġdid għal din il-Quddiesa għal dan is-sagrament tal-Ewkaristija billi nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li għadni btħafna bil-ħsieb bil-kliem bil-emil. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lil imqazza Marija dejjem Verġni, il-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex tolbu l-mulej Alla tal. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubitna bi wassalna għal ħajja ta' dejjem. Qegħdin nofru din l-Quddiesa għar-Ruħ Vito Paċe. Nitolbu. O Alla, inti salva lil bnedmin f'kull żmien. Imma issa hija tferraħ lil poplu tiegħek b'kotra iżjed kbira ta' grazzi. Dawwar il-għajnejn tagħna bil-ħnina lejn dan il-poplu li jien għażilt għalik. U żomm taħt il-ħarsien u l-għajnuna tiegħek il-dawk li sejrin jieħdu jew diġà ħadu it-twelid ġdid bil-Magħmudija. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaldan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżekjel. Dan jgħid Sidi l-Mulej, araw, se nieħu l-ulied Iżrael minn fost il-ġnus fejn marru, niġmagħhom minn kull naħa u nġibhom farthom, u nagħmilhom ġens wieħed fil-pajjiż fuq il-muntanji ta' Iżrael. Sultan wieħed ikun is-sultan tagħhom ilkoll. Ma jibqgħux iżjed żewġ ġnus, ma jibqgħux iżjed maqsuma f'żewġ saltniet. Ma jitniġsux aktar bl-allat folos u l-ħwejjeġ moqżisa tagħhom u b'ebda dnub ieħor minn tagħhom. Jien għad insalvahom mid-dnub li firidhom minni. Jien insaffihom u huma jkunu għalija il-poplu tiegħi u jien kun għalihom Alla tagħhom. Il-qaddej tiegħi David ikun is-sultan tagħhom u huma jkollhom raj wieħed fuq kulħadd. Huma jimxu fuq il-preċetti tiegħi u jħarsu l-liġijiet tiegħi u jżommuhom u jagħmru fl-art li jien kont tajt lil qaddej tiegħi Ġakob, l-art li fiha għamru missirjithom, jagħmru fiha huma u wliedhom u wliedhom għal dejjem. U l-qaddej tiegħi David ikun il-prinċep fuqhom għal dejjem. Nagħmel magħhom patt ta' sliem, ikun patt magħhom għal dejjem. Inwettaqgħu u nkattarhom u nqiegħed fosthom għal dejjem is-santwarju tiegħi. Fosthom tkun l-amara tiegħi u jiena nkun Alla tagħhom u huma jkunu il-poplu tiegħi. Imbagħad jarfu l-ġnus li jien il-mulej li nqajjem lill-Iżrael meta s-santwarju tiegħi ikun fosthom għal dejjem. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lill-Alla. Il-mulej iħarisna kif ra jħares il-merħla tiegħu. Isimgħu ġnus kelmet il-mulej, xandruha il-bogħod fil-Gżejjer. Ejdu dak li xerret lill-Iżrael jiġbru, u jħarsu kif ra jħares il-merħla tiegħu. Għax il-mulej feda l-Ġakob, ħelsu minejt wieħed aqwa minnu. Għad jiġu u jannu fuq il-għolja ta' Sion u wiċċhom jiddi minħabba it-tieba tal-mulej.
Imbagħad jifirħu x-bejbiet bisfin, jifirħu iż-żgħażagħ u x-xjuħ. Jiena nbiddel il-vistu tagħhom fil-għena, infarraġhom u nferraħhom wara l-għen tagħhom. Il-mulej ħarisna kif raj ħares il-merħla tiegħu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Bedu minnkom il-ħtijiet kollha li waqajtu fihom jgħid il-mulej u ġeddu qalbkom u ruħkom. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, ħafna mill-lut li kienu ġew għand Marija oħt Lażru u raw dak li jagħmel Ġesu emnu fih. Imma xi wħud minnhom marru għand il-Fariżej u qalulhom x'kien għamel Ġesu. Għalhekk il-qassisin il-kbar u l-Fariżej laqqgħu is-Sinedriju u qalu sejrin nagħmlu għax dan il-bniedem qiegħed jagħmel ħafna sinjali. Jekk inħalluh sejjer hekk, kulħadd jemmen fih u jiġu r-Rumani u jeqrduna kemm it-tempju u kemm il-ġens tagħna. Imma wieħed minnhom Kajfa li kien il-qassis il-kbir dik is-sena qalilhom: intom ma tafu xejn, anqas ma intom tqisu li jaqblilkom li jekk imut bniedem wieħed għall-poplu u mhux jinqered il-ġens kollu. Issa dan ma qalux minn moħħu, imma billi dik is-sena nserta kien il-qassis il-kbir huwa kien imnebbaħ u ħabbar li Ġesu kellu jmut għall-ġens tiegħu. U mhux għall-ġens tiegħu biss, imma wkoll biex jiġbor ġemgħa waħda l-ulied ta' Alla li kienu mxerdin. Minn dakinhar il-quddiem bdew jiftehmu bejniethom biex joqtluh. Ġesu ma għaddix aktar bid-dijer f'nofs il-lud, imma telaq minn hemm lejn il-kampanja qrib id-deżert f'belt jisimha Efraim u qagħad hemmhekk mad-dixxipli tiegħu. Kif wasal lejt tal-lud u ħafna nies mill-kampanja telgħu Ġerusalemm qabel lejt għar-riti tal-purifikazzjoni, huma fittxew lil Ġesu u bdew jgħidu bejniethom fit-tempju: intom x'taħsbu tgħid jitlaq għall-festa? Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Hekk il-qari issa qiegħed iressaqna lejn il-ġimgħa imqazza li hi ġimgħa sħiħa li fiha aħna nesperjenzaw ngħixu flimkien l-akbar ġrajja fl-istorja tal-umanità. Ser jiġri il-ġimgħa d-dieħla, llum għandna indikazzjoni. Minn għada, anzi mill-lejla stess, niċċelebraw id-dħul ta' Ġesu f'Ġerusalem. Hemmhekk dan Ġesu jiġi milquh bħala s-Sultan tal-Lud. Però dik l-istess miġema li tilqgħu għada u llum, imbagħad tkun l-istess miġema li jiddur kontrih. Dik il-miġema li tirraġuna bħal Fariżej li aħjar imut wieħed biex nigwadanja jien. Uħud minnhom ukoll ħadu xi ħaġa fil-but. Kien hemm dixxerniment ħażin li kien min-naħa ta' Ġuda li fittex kompensazzjoni li jikkompensa ruħu bil-flus. L-intenzjoni setet kienet tajba. Naraw lil Ġesu imbagħad li jażel li jibqa' magħna fl-Ewkaristija, li jagħmel dik l-aħħar ċena mad-dixxipli. U d-dixxipli mhumiex jifhmu sew dak li qiegħed jiġri. Imbagħad Ġesu joħroġ, imur fl-ort tal-Ġetsemani u hemmhekk joqgħod jitlob waħdu, jitlob lid-dixxipli jitolbu miegħu imma dawk jorqdu. Imbagħad il-kundanna ta' Ġesu, il-mewt tiegħu. Però tibqa' għaddejja l-istorja u wara l-mewt ikun hemm il-qawmien. Ejjew millum nagħmlu dan il-proponiment, din is-sena forsi qegħdin ngħixu
din l-esperjenza b'mod differenti. Mhux se immorru l-Knisja. Ħafna tradizzjonijiet li forsi uħud minnhom huma żejda itelfuna milli nitlu verament f'dan il-misteru. Ejjew nitolbu l-Mulej jagħtina l-grazzja li niskopru mill-ġdid dan il-misteru u mhux inħallu d-dinja tidħol fl-akbar misteri. Jekk din is-sena għandna ċans nidħlu aktar fil-misteru. Ejjew impoġġu għal ġenb il-karnivalati tas-soltu li nilbes ta' soldat, li nagħmel ħaġa, nagħmel l-oħra. Jistgħu jgħinuni għal ftit, però mhux fil-jum taċ-ċelebrazzjoni, għax nista' niżvija ħafna. Nista' nirrendi mill-akbar misteru tas-salvazzjoni għal karnival. U din is-sena għandna ċans li l-karnival nħalluh għal ġenb u nitlu għall-essenzjal. Ejjew nagħmlu l-proponiment tagħna, ejjew nitolbu l-Mulej jgħinna biex din il-ġimgħa li deħlin għalija mill-lejla stess aħna ngħixuha u nħalluha tibdilna. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Jitolbu ħuti bil-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir bil-glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla ta' dejjem tista' kollox, inti ġeddidna għal ħajja ta' dejjem bis-sagramenti tal-Magħmudija. Aħna u nistqarru ismek. Ilqa' l-offerti u t-talb tal-qaddejja tiegħek li jittamaw fik, u għamil li naraw xewqatna mitmuma u dnubietna maħfura. Bi Kristu Sidna. Il-Mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Quddies Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvana u l-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek. Meta bil-qawwa tal-għaġeb tas-salib sar ħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu imsallab. Għalhekk Mulej aħna wkoll mal-anġi u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u ferħ kbir intennulek. Quddies, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-Mulej. Osanna fl-ogħla tas-smawiet. Quddies tas-sew int Mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati, ħal ħobs radd il-ħajr, qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' rat il-ħar tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-feħl għaw minn tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqdu. U miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettha fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar Vito, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħix fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kol ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, hija nitolbu t-talba li huwa stess għallimna. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li tritint kif is-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna jitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midrub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
u hekk nagħmlu issa t-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti nsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fiċ-ċakontana mulej nitolbu il-kobor tiegħek biex bħalma inti tgħajjixna bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek, hekk ukoll tagħtina sehem natura tiegħu ta' Alla. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. U s-sanduru lejn Omna Marija, u jew nafdaw la da ċirkustanzi bli ngħidu flimkien it-tlet Eva Marijiet li talbitna ngħidu minn dan il-post. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftejk Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftejk Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftejk Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarsek fuqna dejjem żomm.